Fi kliem l-MUT, il-Gvern għandu jintervjeni biex indirizza l-kriżi li għaddejja fil-Kulleġġ tal-Arti, Xjenza u t-Teknoloġija. Is-soluzzjoni hija waħda. Irid ikun hemm reazzjonijiet tal-proposti tagħna min-naħa tal-MCAS. Issa, ħalli għajdunna ħares fuq din il-proposta, aħna bl-ebda mod mhux naċċettaw. Għaliex s'issa laqqas feedback ma kien hemm. Għaliex s'issa laqqas dawk ma kien hemm. Okay. U jekk m'għandniex dawk m'għandniex biex naħdmu. Dan qalu l-President tal-Union tal-Allima l-MUT meta it-tlieta kien mistieden fil-programm Net Live fuq Net Television. Aħna l-employer huwa l-Gvern. Mela, f'ċirkustanzi li għandek kriżi, u din hija kwistjoni ta' kriżi, il-Gvern għandu jintervjeni. Marco Bonnici spjega li fis-sajf kienu resqu dokumenti bil-proposti għal ftehim kollettiv tal-Allima tal-MCAS iżda ma rċevew ebda feedback mill-Ministeru. Minflok id-direzzjoni tal-MCAS tridet tmur għal arbitraġġ, xi ħaġa li fin-negozjati ma tiġrix. Bil-President tal-MUT jgħid li dan il-ftehim kien se jmur quddiem xi ħadd illi ma jifhimx kif taħdem istituzzjoni edukattiva. Tiġi f'sitwazzjoni fejn tajt imma dal-agreement li jiena ninnegozja kważi 3 snin. Fejn Dan il-ftehim tal-MCAS jaffettwa 8 gradi ta' impjegati u madwar 1000 edukatur. Fil-programm intqal ukoll li l-Union fadlilha 9 ftehimiet oħrajn illi għadhom pendenti.